Jason Azzopardi fetaħ attakk kontra il-kap nazzjonalista Bernard Grech u l-ex kap nazzjonalista Adrian Delija f'daqqa fil-waqt li qatt attent li ma jitfax f'delli kraħ lid-deputat tal-establishment Carol Aquilina. F'kitba fuq Facebook Azzopardi ma qatx jomoda fuq Bernard Grech dwar ktib li ħareġ il-Partit Nazzjonalista dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet u għannigges l-kap u qallu li huwa tajjeb biex jieħu rikbab xej. Jason Azzopardi qal li hu ħadem ħafna u ma ġiex mitlub mill-Partit Nazzjonalista biex jikteb dan il-ktieb anke jekk skontu għamel ħafna mix-xogħlu u imbagħad derdelija. Azzopardi sostna li kien hemm min gideb fuqu u mhux se jħallija għaddejja kummenti li saru li allegaw li hu rrifjuta li jikteb fil-ktieb. L-ex deputat nazzjonalista qal li hu kien waħdu u li kieku ma kienxu ma kienx tinfetaħ il-kawża meta dak iż-żmien il-kap nazzjonalista kien Adrian Delija. Botti ċara lej Bernard Grech imbagħad Jason Azzopardi tal-Blue Heroes sostna li minn qatt m'għamel penny xogħol f'ħajtu ma jafx jiġifieri żied jgħid li hemm min rikeb il-karru li mhux tiegħu.